il-31 ta' Marzu tal-2016. Dan kien il-jum li fih is-Surġent Justin Spiteri intlaqat btir fid-direzzjoni tiegħu f'residenza fil-Mosta. Dan wara li anzjana ta' 72 sena għamlet rapport lil pulizija li raġel ta' 45 sena li kien qed joqgħod fid-dar tagħha ma rridx joħroġ il-barra. Bir-raġel li kien jabbuża mid-droga eroina kien qed jgħix fir-residenza tagħha wara li talaba lejnuna għax qalilha li ma kellux saqaf fuq rasu. Iżda li ta' għajnuna ta' din l-anzjana, ir-raġel wieġeb għaliha b'aggressività u theddid. Aggressività li uża wkoll fuq is-Surġent Spiteri meta dakinhar kien għaddej fuq xogħlu biex jipproteġi lil din l-anzjana u l-kollegi tiegħu. Bis-Surġent spjegalna x'ġara f'dan il-jum li seta' bidel għal kollox il-ħajja ta' dan il-pulizija. Wara ħafna ħin ta' negozjar ma' dar raġel, ġi ħafna ħin sigħat, 3-4 sigħat. Fejdan kif bdejt li ħamel suċidju u hekk, kanna bil-fors nintervjenu sabiex ma ħalluħx li jweġġa lilu nnifsu la qegħdin hemmhekk wara l-bieb ma nistax ngħid x'impurtani. U dejjem qegħdin fil-kuntatt ma' dar raġel ninfurmaw x'ħanamlu u hekk. Kellna pulizija ieħor kien spotter minn residenza faċċata seta' jara x'qed jiġri ġod il-bedroom u qalilna li ir-raġel li barrikat f'mument partikolari kien neħħa ix-shotgun minn idejh. Hemmhekk ġie deċiż li l-aħjar ħin li nagħmlu l-forced entry aħna. Saret il-forced entry u tħallna f'dil kamra fejn kien hemm konna 4 pulizija. Iżda biex isalva l-ħajja ta' dan ir-raġel, is-Surġent Spiteri li huwa wkoll missier ta' żewġ titfal poġġa ħajtu fil-periklu. Dan hekk kif f'azzjoni biex jipproteġi l-kollegi tiegħu spiċċa vittma ta' sparatura f'saqah. Jien kont l-ewwel persuna li tħalt li tħanna fil-lira ta' erba kif għandna nidħlu u ġejt l-ewwel persuna quddiem jiena bit-taser u ħareġ li l-pistola ġejna letteralment face to face. Hemmhekk jiena ġejt għalkemm għandi l-arma tan-nar miegħi ma hemmhekk ġejt li hu firepower issa aħjar minni fis-sens jagħmel li iktar ħsara nista' nagħmillu jiena x'jien dejjem hija non-lethal. Ġar iżda li dan dal-persuna dawwar l-arma tan-nar minn fuqi għal fuq il-kollegi tiegħi fejn jiena stajt nersaq minn quddiem u mbqajtx fil-line of fire tiegħu. U hemmhekk iddeċidejt li immur fuqu litteralment kif qiegħed qrib ħafna. U ġejt struggle miegħu. Sakemm jgħid imma bl-istruggle miegħu dar raġel spara il-pistola. Mument li is-Surġent stqar li minkejja li kien biss twil 30 sekonda, għalih kien mument li dam ħafna sigħat. Mument li l-konsegwenzi tiegħu ma kienx biss l-isparatura. Dan hekk kif l-aggressur kellu wkoll kondizzjoni li tittieħed u għalhekk il-pulizija għandha 6 xhur jagħmel test wara l-ieħor fl-isptar biex jiġi stabbilit jekk ġiex infettat. Xhur li fihom ma setax jagħmel kuntatt fiżiku ma' uliedu u ma' martu. Xhur li dan il-missier iddeskriva bħala diffiċli ħafna. Bil-pulizija jistqar magħna li dan il-każ illum użah biex jitgħallem u biex jagħmel deċiżjonijiet aktar biħsieb biex ikompli jkun ta' servizz għaċ-ċittadini kollha. B'dan is-Surġent li llum esperjenza l-qanes li ġib magħha l-uniformi laqa b'mod pożittiv il-ħidma parlamentari li għaddejja biex il-pulizija jingħataw aktar protezzjoni. Ejja tajba ħafna għalina għax l-ewwel nett ovvjament jekk persuni f'sensija ma forsi rrabjata jew hekk taf li hija din hija deterrenti għaliha. Issa ġieli nsibu ħafna drabi nsibu ruħna iffaċċati minn persuni li jkunu taħt xi sustanza jew forsi alkoħol ukoll li mhux ħajkkunsidra dak il-ħin dak l-sekondi x'inhu mal-konsegwenzi. Imma aħna nemmen li la jafu li hemm ċertu pieni u hekk. Mala la dal-persuna l-approach tiegħu inqas aggressiv, is-sitwazzjoni ħad iskala inqas.